Il-Gvern permezz tal-Ministeru għal Għawdex flimkien mal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex bdew proċess ta' konsultazzjoni dwar il-proġett ta' Regional Airfield għal ajruplani żgħar fix-Xewkija fejn bħalissa hemm il-heliport. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet li saret il-ġimgħa wara nofsinhar u li ġiet indirizzata mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Huwa qal li tul il-leġislatura li għaddiet il-Gvern saħħaħ il-konnettività bejn il-Gżejjer kemm biż-żieda tar-rabba vapur ta' Għawdex kif ukoll permezz ta' servizz ġdid tal-fosferi. Barra minn hekk issaħħet il-konnettività diġitali permezz tat-tieni kejbil tal-fibra ottika. Il-Ministru Camilleri qal li permezz ta' dan il-mittjar żgħir Għawdex se jkollu mezz ieħor ta' konnettività. Saħaq li l-proġett propost se jsir b'rispett sħiħ lejn l-ambjent tal-Gżira biex l-impatt ikun wieħed minimu imma li jilħaq l-ambizzjonijiet li għalih qed jiġi propost. Sostna wkoll li ebda art addizzjonali mi se tittieħed u li dan il-proġett se jsir f'żona li bħalissa post tal-abbuż fejn fil-passat intrema skart tal-kostruzzjoni u li ġiet skedata biex tintuża bħala airfield mill-awtoritajiet fil-pjani tal-iżvilupp. Qal il-proposta li l-airstrip eżistenti titwal sa massimu ta' 450 metru u bekk jiġi assigurat li din tintuża biss minn ajruplani żgħar. Il-Ministru Clint Camilleri qal ukoll li permezz ta' dan l-investiment il-Gvern se jkun qed joħloq niċeġ ekonomiċi ġodda f'Għawdex biex bekk tkompli tiġi iddiversifikata l-attività ekonomika u jinħolqu aktar impjiegi sostenibbli u ta' kwalità. Illum qegħdin innedu propju konsultazzjoni pubblika għal proġett li qegħdin naraw li jkun qed jitwettaq propju wkoll f'din il-leġislatura fejn hawnhekk propju fiż-żona li llum jintuża bħala il-heliport l-istess żona ser tinbidel ukoll għal ajruport reġjonali. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex, il-GRDA, Mario Borċ, qal li l-awtorità għandha rwol ċentrali fil-proġett propost għas se tkun li se tmexxi il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Lan ta' din il-konsultazzjoni u li l-awtorità ikollha pożizzjoni li tiddetermina jekk dan il-proġett kif propost u se jħalli valur miżjud fil-Gżira Għawċija bl-inqas impatt ambjentali possibbli. Fl-aħħar tal-proċess, il-GRDA ħad tkun qed tagħti l-opinjoni tagħha fuq dan il-proġett partikolari f'dokument li ħajkun qed jisemma Outcome Statement, fejn il-GRDA ħad tkun ukoll qed tagħti suġġerimenti jekk ikun hemm lokalihom fejn dan il-proġett ikun jista' jittejjeb jew forsi jinbidel biex jieħu in konsiderazzjoni il-feedback tal-komunità Għawċija. Din il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa sas-27 ta' Mejju li ġej. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur grda.mt.